Il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li sakemm il-Prim Ministru Robert Abela jibqa' dgħajef u l-Ministru Clint Camilleri jibqa' b'saħħtu aktar minnu ma jwarbux. Camilleri se jkompli jitla' fuq ras il-Prim Ministru u jkompli jagħmel li jrid bih. F'intervista fuq Net Television, il-kap Nazzjonalista qal li l-plott tal-Partit Laburista jibqa' dejjem l-istess u jinbidlu il-karattri li qed ilhom jaħsbu li l-pajjiż huwa tagħhom. Irrefera l-istorja jippubblikata fil-mument li biex tingħata rmiġ fl-imġar trid tersaq lejn il-politiku u titallab u jitolbuk il-flus. Fisser dan bħala skandlu ieħor li jridu jwiġbu għalih Clint Camilleri u l-Prim Ministru. Qal li ħafna nies anke laburisti qed jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista b'informazzjoni għax ma jifilħux aktar dan il-ħmieġ kollu. In-nies għal Dr. Grech qed ikompli tħares lejn il-Partit Nazzjonalista u qed tgħidlu biex ifittex jissaħħaħ iżjed għax hemm bżonn gvern ġdid. Irrefera għall-edukaturi, l-MCAST, għall-istudenti, l-ITS, għall-persuni b'diżabilità u għan-nuqqas ta' LSIs għall-istudenti. F'dan il-kuntest akkuża lil Prim Ministru li qed jixxaħħaħ mal-letturi tal-MCAST u l-istudenti. Għal-kap Nazzjonalista l-Gvern qatt ma kellu pjan ħlief li jaħtfu l-assi għalihom. Qal li l-Prim Ministru mhux motivat milli jagħmel il-ġid lin-nies imma motivat li jżomm postu li ma jikxfulux għawaru. Esprima inkwiet li l-Prim Ministru tant m'għandux pjan li qabad lil barranin biex jikdbulu pjan għal 25 sena li ġejjin. Qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fis-saħħa u l-intelligenza tal-Malti u hekk se jkompli jagħmel. Il-kap Nazzjonalista qal li l-Prim Ministru l-ħin kollu jagħmel il-U-turns u refera għat-telf ta' fondi Ewropej riservati għal karozza tal-linja tal-elettriku li mhux se ssir għax il-flus intużaw biex jingħataw lil min xtara karozza elettrika. B'referenza għad-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell b'rabta mal-inkjesta Vitals, Dr. Grech qal li hija traċedja li għandek Prim Ministru li jigdeb. Waqt li fisser din bħala rebħa storika għal poplu qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jagħmel il-pressjoni għax il-flus umma tal-poplu. Tenna l-weda li waħda mill-ewwel azzjonijiet ta' gvern ġdid nazzjonalista se tkun li jiftaħ il-kawża biex iġib l-400 miljun tal-poplu lura.